Il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni sabiex il-Prim Ministru Robert Abela iwaqqaf inkjesta pubblika u indipendenti sabiex fi żmien xarejn tirrapporta x'wassal għal qtil ta' Mirjam Paċe fit-tiġrif tad-dar tagħha stess. Dan ħalli il-poplu ikun jaf eżatt jekk l-istituzzjonijiet wettqux dak li kien mistenni minnhom sabiex jipproteġu il-ħajja u l-interessi ta' terzi qabel u waqt ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni u jekk ittieħdux il-miżuri kollha meħtieġa. F'mozzjoni li resqu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidrendelija u d-deputati Robert Kutajjar u Claudio Grech għan-nom tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista intqal li l-inkjesta pubblika għandha tistabbilixxi wkoll jekk il-miżuri li ttieħdu kienux adekwati sabiex jipproteġu il-ħajja u jekk setawx ittieħdu miżuri oħra biex din il-mewt traġika ta' Mirjam Paċe tkun evitata. Sar aċċenn ukoll fuq il-punt jekk min kien fdat fit-tmexxija ta' dawn l-istituzzjonijiet kienx kwalifikat, imħarreġ, kompetenti, ippreparat u attrezzat biżżejjed biex ilaħħaq mal-obbligi tal-infurzar tal-liġijiet li jirregolaw is-settur tal-kostruzzjoni. Il-bord ta' din l-inkjesta pubblika għandu jkun immexxi minn imħallef u b'maġistrat bħala wieħed mill-membri u għandu jkollu il-mezzi, ir-riżorsi u s-sosten loġistiku kollu meħtieġ fil-qadi tal-inkarigu. Ir-rapport tal-inkjesta pubblika għandu jitressaq l-Speaker tal-Kamra u jkun ippubblikat minnu fih. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet din il-mozzjoni wara li issa għadda aktar minn xahar mill-mewt ta' Mirjam Paċe u minkejja diversi talbiet għal inkjesta pubblika dwar l-aġir jew possibilment nuqqasijiet tal-awtoritajiet din l-inkjesta baqgħet qatt ma twaqfet.